Il-ġurnata tal-gradwazzjoni żgur li tibqa' timbrata fil-moħħ ta' kull student u studenta għaliex iċ-ċerimonja tal-lum hija l-ħsad tax-xogħol li għamlu. Fiċ-ċerimonja ta' 3 filgħaxija gradwaw 94 student li ħarġu mill-Fakultà tal-Ambjent Mibni, mill-Fakultà tal-Informazzjoni u t-Teknoloġija, mill-Fakultà tax-Xjenza, mill-Istitut tal-Istudji Barokki u l-Istitut tal-Iżvilupp Sostenibbli. Waqt li kien qed jindirizza lil gradwati u l-qraba tagħhom, il-professur mill-Fakultà tax-Xjenza Joseph Lawri qal illi l-benefiċċji tax-xjenza jinsabu kullimkien fl-aspetti kollha tal-ħajja moderna u huma ovvji. Qal illi l-World Wide Web, in-navigation satellites, lasers, DVDs, Google u X-rays huma biss ftit eżempji ta' teknoloġiji moderni li jiddependu fuq teoriji jew teknoloġiji li meta kienu qed jiġu żviluppati ħadd ma seta' jbassar l-utilità li kienu se jġibu magħhom. Semma li pajjiżna qed jeskludi ċertu proposti u għalhekk appella lill-Università biex tagħti spazju lill-akkademiċi u l-istudenti ħalli jaħdmu fuq problemi li mhux dejjem ikunu prattiċi. Tkellem ukoll ir-rappreżentant tal-istudenti Mark Mikallef. Huwa qal illi l-Università hemm bżonn taħdem biex tnaqqas il-barrieri li jeżistu bejn oqsma differenti tar-riċerka ħalli dawn l-istess oqsma ikunu jistgħu jitgħallmu mingħand xulxin.